L-abuż u tbażwir fl-irċevuti mħallsin mill-esperti mqabdin fl-inkjesta tal-isptarijiet mhux biss beda minn qabel intażlu tali professjonisti, iżda saħansitra komplew sa tlestija tal-abbozz finali tar-rapport u anke wara. U evidenti li t-taħwit li sewwa lil fondi pubbliċi miljuni kbar ta' euro kien biss ir-riżultat ta' nuqqas ta' kontrolli u verifikar fil-proċess biex isiru l-ħlasijiet. Dawn suppost kienu qed jiġu verifikati mill-Maġistrat Inkwirenti Gabriella Vella kull darba li tresqu qudiema qabel eventwalment tagħhom il-barka tagħha, irċevuti li jonqsu minn kull professjonalità li tistenna l-ħlasijiet kbar kif inhu fil-każ ta' din l-inkjesta kontroversjali u li l-Maġistrat għażlet li tħallihom għaddejjin. Minn dawn il-ħlasijiet l-Irlandiż Jeremy Harbinson li issa qed jirrifjuta akkosta kollox li jixed b'xi mod fil-kawżi li nfetħu fuq l-istess rapport tiegħu tħallas iżjed minn 11 miljun euro. B'riżultat tal-abużi flagranti li seħħew jirriżultalna issa li grupp ta' esperti bagħtu rċevuti għal xogħol f'perjodu li ma kienx hemm ħtieġa tiegħu. Fil-fatt kontijiet ta' iżjed minn 400,000 euro tħallsu lil Digital Forensic Examiners wara li l-abbozz finali kien diġà ġie ppreżentat minn Harbinson fl-aħħar ta' Ġunju tal-2023 meta xogħolhom bil-fors kien lest qabel dakinhar. Fil-qasam ġudizzjarju Digital Forensic Examiner u l-espert li jitqabbad biex jirkupra data minn apparat bħal mobiles u computers jew minn teknoloġiji li jaħsnu xi forma ta' data bħal cloud. U magħruf kif sa mill-bidu tal-inkjesta fl-2020 ġew elevati diversi sorsi diġitali minn diversi individwi u kumpaniji. Għal dan ix-xogħol il-kumpanija Ansec IA Limited tħallset total ta' ftit inqas minn 776,000 euro mill-qorti għar-rapport li ppreżentat fl-inkjesta. Minkejja dan One News u informat li kważi 60% tal-ispiża kienet għal xogħol li esperti rrapportaw fil-perjodu bejn l-aħħar ta' Ġunju tal-2023 meta Harbinson iddikjara li r-rapport tiegħu kien konkluż u l-estensjoni li ħadet kważi sena biex isiru dawk iddikjarati bħala korrezzjonijiet fil-lingwaġġ użat fil-kitba u biex ikunu jistgħu iqabblu partijiet differenti mid-dokument. Fi kliem ieħor perjodu li ma kien hemm l-ebda ħtieġa ta' Digital Forensic Examiner la darba l-abbozz finali tar-rapport minn Harbinson kien diġà fih kull informazzjoni li ġabru qabel l-esperti ta' Ansec IA Limited. L-argument possibbli li din il-kumpanija tal-esperti għadet ħejja r-rapport tagħha wara li tlesta ir-rapport finali ma jreġix. Dan għax skont l-irċevuti biex inħoloq tali dokument spiċċa jiswa iżjed mill-ġbir u l-analiżi tad-dejta nfisha. Iżjed u iżjed meta l-istess Harbinson argumenta fl-affidavit li preżenta l-qorti ftit tal-jimilu li kien għalih irtira f'Ġunju tal-2023. Nhar il-ġimgħa li għadda One News ukoll żvela kif tul il-perjodu tal-inkjesta Harbinson Forensics Limited u Ansec IA Limited kienu daħlu irċevuti separatament u tħallsu kollha anke jekk dawn kienu għall-istess xogħol.